Anniversarju importanti għall-Kummissjoni Nazzjonali għall-Ugwaljanza kif l-entità qed tiċċelebra l-20 sena mit-twaqqif tagħha. Vjaġġ importanti li fi kliem il-Kummissarju tal-entità Rini Lajvira ifakkar mixja ta' kisbiet fl-oqsma ta' drittijiet ugwali kemm il-lat leġislattiv li f'xi waqtiet qalet segwew direttivi Ewropew u internazzjonali tibdil fil-mentalità u oħrajn li ma jgħoddux biss għall-qagħda ta' drittijiet tan-nisa u l-irġiel. Qalet li fl-aħħar 10 snin saħu wkoll tibdil radikali fis-soċjetà Maltija li kien rifless ukoll fil-ħarsien ta' drittijiet ta' gruppi oħrajn fosthom persuni LGBTIQ+ u oħrajn ta' nisa li jew nazzjonalità differenti f'Malta. Irrimarkat li fl-2023 il-Kummissjoni waslula 23 ilment dwar id-diskriminazzjoni li 8 kienu qegħdin jaqgħu f'ħuġor entitajiet oħrajn. Jekk inti jismak differenti, jekk inti suppost qed tagħmel ix-xogħol daqs ħadd ieħor, jista' jkun raġel u jgħid jisma' lin-nisa fuq il-post tax-xogħol tiegħi qed jagħtuhom ċertu family friendly measures u lili le għax jiena raġel. Ma razza, isma' lili għax jien iswed, lili qed iħallasni inqas minn għax jiena kieku mal-kollegi tiegħi li qed nagħmlu l-istess xogħol qed nagħmlu mal-istess kuntrattur. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg qalet li fl-aħħar deċenju Malta daħlet bosta inizjattivi sabiex issaħħaħ l-ugwaljanza tant li avvanza fl-indiċi internazzjonali dwar il-ġeneru. Għalhekk il-Gvern qed jagħmel ħiltu biex isaħħaħ l-ugwaljanza f'diversi oqsma fosthom fil-postijiet tax-xogħol. Se nkunu qed indaħħlu abbotti ta' liġi dwar l-ugwaljanza li ser isaħħu il-poteri tal-Kummissjoni fil-fatt ser nagħtuha aktar saħħa sabiex nassiguraw illi kull diskriminazzjoni tiġi indirizzata b'aktar mod effettiv. Il-kellima tal-Oppożizzjoni għall-Ugwaljanza Grazzella Tajt Preve qalet li fil-waqt li l-Kummissjoni wettqet xogħol importanti sabiex tavvanza drittijiet ta' dak vulnerabbli għad hemm sfidi għal ħaddiema minn pajjiżi terzi li jaħdmu f'impjiegi pagi baxxi li qegħdin ikunu sfruttati. Fil-waqt li aħna kontra il-modell ekonomiku tal-gvern, però il-bniedem jibqa' l-bniedem, jiġifieri ġala darba u dan in-numru ta' nies li qegħdin jaħdmu hawnhekk jixirqilhom illi żgur jkunu ittrattati b'mod tajjeb. Waqt il-konferenza 11 il-kumpanija nataw ċertifikat tal-ugwaljanza l-ewwel darba u 20 oħra fosthom il-Public Broadcasting Services kellha ċertifikat tagħha mġeddet għat-tielet darba. Il-Kummissjoni introduċiet ukoll ċertifikat ġdid għal pagi ndaqs li jingħata lil 3 kumpaniji oħrajn.